Waqt li l-Partit Laburista jinfex f'attakk wara lieħor fuq il-kamp tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia biex jgħatti xturu u jibqa' jagħmel li jrid, il-Partit Nazzjonalista jibqa' determinat li jaħdem favur il-poplu. Iddikjara dan il-membru parlamentari Edwin Vassallo li fid-diskors tiegħu waqt dialogu f'Birkirkara f'messaġġ imqanqal qal il-partit huwa maqut favur il-poplu. U din il-bandiera dak li jfisser impenn favur in-nies. Ejja nkunu nafu minn aħna. Aħna l-ewwel qabel kollox l-intenzjonijiet fil-ħidma politika tagħna hija l-ħtiġijiet tan-nies. Min iwaġġal sieħbi iwaġġal lili. Min iwaġġal kap iwaġġal lili. Aħna għalhekk qegħdina għax aħna partit wieħed. Aħna partit wieħed. Min-naħa tiegħu il-kandidat għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Peter Agius tkellem dwar il-bżonn ta' Ewropa qrib iċ-ċittadini. Jekk aħna taħt l-amministrazzjoni ta' Lorenz Gonzi ġibna lejn dan il-pajjiż biljun u 128 miljun euro. Kif f'ħames snin infaqna biss 240 miljun? Jiena ma kontx ġenju tal-matematika fl-iskola, imma jidirli li jekk inti għandek seba' snin, ħames snin, tkun infaqta l-inqas minn 100 miljon. Fost l-oħrajn Agius tkellem dwar in-nuqqas ta' investiment li dan il-gvern għamel fuq is-settur tal-bidja u l-agrikoltura fejn il-gvern mhuwiex jinvesti kemm hemm bżonn. Dan apparti nuqqas ta' investiment fuq diversi setturi bħal negozji żgħar li mhux jiġu mejjuna kif jixirqilhom.